Merħba għal dan l-episodju il-ġdid mis-sensiela ta' programmi tagħna mir-Rescue Center li għandna hawnhekk għalikom. Mela, jekk tiftakru fl-episodju li għadda konna qegħdin naħdmu fuq din il-mejda. Naddafniha, xkatlajnija u tajna madwar jidhirli 4 passati krem della krem biex hekk issa il-mejda lesta biex intuha laqta naqra iktar posh. Il-kxaxin kif tiftakru minnilhom ukoll it-tejp fil-ġenb biex nimmarkaw sa fejn iridu naslu biż-żeba anka biex jgħinna nagħmlu l-kxaxin kif suppost. Ħankun qed nurikom ukoll kif l-aħjar li nagħmlu biex il-kxaxin ma jeħlux mill-ġnub ta' hawnhekk. Mela, qabel ma nibdew il-proċess, l-affarijiet li ħankunu qegħdin nużaw huma dawn. Għandna it-tough top coat ħanużawh għall-wiċċ biex inkunu nistgħu nissiljaw ftit iktar aħjar peress li din il-mejda ħatkun qiegħda f'kurritur u ħatkun qiegħda tintuża biex jitpoġġew ċwievet u xi affarijiet oħrajn. U mbagħad ħanużaw browning wax qabel il-browning wax imma ħanużaw il-Gorgeous Gold u ħankunu qegħdin nużawh hawn ġew biex nagħtu ftit kulur f'dan ix-xquq li għandna fid-disin tal-amara. Dan għaliex għax din il-mejda fuqha mera ovali li konna midna aħna u konna użajna dawn l-istess kuluri u l-istess teknika. Ġifieri mbagħad wara li nagħtu il-Gorgeous Gold u jinxef u mbagħad inkunu wasalna biex nagħtu browning wax fuq l-amara kollha. Mela, nistgħu nibdew il-proċess. Mela, kif rajtu l-ewwel passata kienet faċli ħafna, issa biex nagħtu it-tough top coat huwa proċess sempliċi ħafna. L-importanti din it-trik li nużaw pinsell ċatt. Dan huwa rakkomandat mid-ditta ovvjament li toħloq dawn il-prodotti u tindika li l-aħjar mod ta' kif toħroġ dan il-kulur, kif toħroġ dan il-prodott u jinxef tajjeb mingħajr l-ebda marka huwa li tuża pinsell ċatt. U l-ideali hu li nagħtu żewġ passati mhux passata waħda, ġifieri issa nħallu jinxef, ġeneralment jieħu madwar nofsija biex jinxef u mbagħad inkunu nistgħu intuħ it-tieni passata. Minn hemmhekk ħanaddu issa biex nibdew nagħtu il-gold fix-xquq li għandna fl-amara. U issa li għadna kif lestejna
gorgeous gold mħallat mal-bronz, ħallatna żewġ kuluri biex il-gold joħroġ naqra iktar skur biex inqablu ovvjament mal-mera li tkellimna ftit ilu li ħadkun qiegħda imdendla fuq din il-mejda. Ħanibdew il-proċess tal-waxing. Ħanużaw il-brown wax u ħanużaw ħajkonna bżonn ukoll ċarruta biex kull darba li nkunu qegħdin nagħtu il-wax nimsħu biex inneħħu l-eċċess tal-wax ovvjament fejn ma nkunux irriduh li jiġi jidher. Mela, tlaqna bil-proċess, nkunu qegħdin nimxu biċċa biċċa u mbagħad il-kxaxen ħajsiru separati biex ovvjament ikunu nistgħu nagħmlu l-ġlub u nevitaw mill-kxaxen jidħlu meta jkunu qegħdin fil-post. Tlaqna. Taraw ħdejja hawnhekk din il-mejda, din il-console table aħna semmejniha Bosch console issa hija lesta. L-aħħar żewġ biex tgħixu li kellna nagħmlu kienu li nagħmlu l-gold ġudan ix-qoq li għandna fil-ġnub kif rajtu anke ftit qabel u tajna il-browning wax. Il-browning wax tajnieh kullum kien kull fejn kellna il-cream. Anka wara, għax f'dal każ anka żbajna wara biex jekk l-mara tkun trid toħroġ il-barra tkun misbuha diġà. Biex inkun onest ħabtu ftit il-puni għax daw il-puni il-viti tagħhom qegħdin wara l-injama u ma setgħux jaqbdu kif suppost. Imissa solvejna l-problema u hekk kuntenti bix-xogħol li għamilna. Nispera li din il-biċċa ħamara oġbitkom, issa ħanurikom ftit close-ups tagħha wkoll armajnija ftit għall-okkażjoni Bosch x'ngħidlek. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fl-episodju li jmiss. Ta'